Viktor Dragomanski dejjem kien konsistenti kull meta ġie interrogat mill-pulizija u ma kienx preżenti għal laqat li saru bejn Muka u Christiansen biex jippjanaw is-serqa dan għaliex kien jingħata informazzjoni minima. Sostna dan l-avukat Jose Herrera li qed jidher għal Viktor Dragomanski hekk kif matul il-jum tal-erba' bdew is-sottomissjonijiet tad-difiża brabta mal-ġuri tal-qtil doppju li seħħ f'Taslima f'Awwissu tal-2020. Hekk kif il-ġuri issa daħal fid-9 jum tiegħu l-akkużat Daniel Muka kompla joħloq il-problemi hekk kif malli bdiet is-seduta huwa qal li se jfixkel il-proċeduri jekk jibqa' fl-awla u kien għalhekk li fuq ordni tal-imħallef Natasha Galja Xiberras Daniel Muka ittieħed f'kamra oħra. Muka kompla jinsisti li m'għandux avukati jiddefendih għaliex huwa ma jridx avukat tal-għajnuna legali. Meta l-avukat Josette Sultana ġiet mistoqsija jekk Muka u se jkun qed jixhed f'dan il-ġuri hija qalet le fil-waqt li spjegat illi ma tistax tagħmel id-difiża tagħha hekk kif Muka kompla jinsisti li jrid l-avukat tiegħu. Min-naħa tiegħu l-avukat Jose Herrera qal li Dragomanski mhux se jkun qed jixhed f'dan il-ġuri u mbagħad beda jippreżenta is-sottomissjonijiet tiegħu. Fil-qorti huwa spjega li Dragomanski dejjem kien konsistenti waqt l-interrogazzjonijiet u dejjem preżenta verżjoni bil-fatti. Huwa rimarka li mix-xhieda tal-prosekuzzjoni ġie żvelat li fil-ħin tad-delitt u kien fil-karozza u għalhekk żgur li ma kienx hu li spara t-tiri iżda fl-istess waqt qal ukoll li għalkemm il-klijent tiegħu kellu livell ta' parteċipazzjoni f'ċertu akkużi huwa innoċenti f'akkużi oħra. Apparti minn hekk l-avukat Herrera qal ukoll li Muka u Christiansen kienu jintaqgħu ta' spiss u jiddiskutu s-serqa dan apparti li s-serqa saret fuq suġġeriment ta' Muka. Huwa spjega wkoll li Muka u Christiansen kienu jafu li madar se jisirqu u kemm il-darba marru fil-post. Huwa fakkar li fuq mistoqsija li kienet saret li Christiansen dwar jekk kieku Dragomanski ma marx magħhom għas-serqa x'kien jiġri huwa qal li dakinhar id-Danis kien qal li s-serqa kienet issir xorta. Il-prosekuzzjoni fil-ġuri qed titmexxa mill-avukati Kevin Valletta u Marija Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Joe Giglio u Michela Giglio qed jidhru għal qraba taż-żewġ vittmi. L-avukat Josette Sultana qed tidher għal Muka fil-waqt l-avukati Jose Herrera u Alex Cherry Herrera qed jidhru għal Dragomanski.